Bħala Prim Ministru lest li naħdem ma' kulħadd, iżda nittama li min jintażel bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ibiddel l-attitudni negattiva ta' Simon Busuttil. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent telefoniku fuq One Radio. Il-mexxej Laburista qal dan fid-dawl tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. L-unika ħaġa li nittama huwa li min jingħażel jibdel għal kollox l-attitudni negattiva li kellu Dr. Simon Busuttil li fl-4 snin li għaddew ħares biss li jipprova ikisser kemm f'Malta għax ma rridx kollu attitudna li jaħdem kif ukoll barra fejn ma tilibx okkażjoni biex jipprova ifixker il-pajjiż. Il-Prim Ministru sostna li mill-kummenti li deru fuq il-midja tal-kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kompla joħroġ biċ-ċar li l-votanti ma kellhomx għażla b'saħħitha waqt din l-elezzjoni u li dan ikomplu jagħmlu dejjem aktar kburi bil-Partit Laburista dan għaliex tispikka id-differenza. Fil-fatt Joseph Muscat innota li meta d-delegati Laburisti kellhom l-opportunità li jagħmlu l-għażla għal deputat Prim Ministru ġdid, dawn kellhom ċans ta' għażla b'saħħitha b'differenza għal kunsilliera nazzjonalisti. Fil-waqt li fil-Partit Nazzjonalista il-mentaw li ma kienx hemm infent tażel, f'kull elezzjoni li kellna aħna l-ment kien li hemm wisq minn fent tażel u ma tkunx taf il-min taqbad tażel bil-kwalitajiet. Dan għaliex dejjem ikonna problemi mhux ta' kandidati li mhux tajbin, iżda ta' kandidati tajbin ħafna. Jekk wieħed jares biss l-aħħar elezzjoni għal deputat Prim Ministru, Chris Fernet u Cicluna u Elena Dalli kienu superjuri għal kull kandidat li kellu l-Partit Nazzjonalista għal kariga ta' mexxej. Minkejja li l-Partit Nazzjonalista tul dawn l-aħħar xhur kien moni b'sensiela ta' attakki interni, il-Gvern Laburista baqa' għaddej b'ħidma importanti għal pajjiżna. Il-Prim Ministru stqal li l-Gvern se jkun qed jinvesti dejjem aktar fix-xogħol u fi kwalità ta' ħajja aħjar. Dan li se nkomplu nagħmlu b'aktar enerġija, kompetenza u konvenzjoni għaliex il-fokus tagħna jibqa' kif inżidu x-xogħol, kif intejbu l-kwalità tal-ħajja, kif nkunu qegħdin nuru s-suċċessi kbar li qegħdin niksbu li ma nagħlqux għajnejna għal problemi. Muscat qal li din il-ġimgħa pajjiżna kellu wkoll jum storiku fil-libertajiet ċivili dan bidħul ta' żwieġ indaqs. Fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista għadu qed jopponi dwar dawn l-emendi fil-liġi li bidlu l-ħajja ta' numru kbir ta' ċittadini f'pajjiżna. Il-mexxej tal-Partit Laburista tenna li dan il-Gvern f'inqas minn 100 jum qed jirnexxielu jkompli jkun il-moviment ta' trasformazzjoni, riformi ekonomiċi, infrastrutturali u dawk soċjali.